Aktar minn 25 kunsil lokali ġew mejjuna direttament minn kumpanija lokali ta' Tindif grazzi għal kollaborazzjoni tagħhom mal-Membru Parlamentari Ewropew Mirjam Dalli. Permezz ta' din l-inizjattiva 600 ħaddim mill-kumpanija privata Ozo Group qed jassistu lill-aktar minn 25 kunsil lokali f'ħidma ta' tindif u manutenzjoni fil-lokalitajiet tagħhom. B'kollox dawn il-ħaddiema s'issa ddedikaw aktar minn 78,000 sija ta' ħidma lejn il-komunità mingħajr ħlas. Li tara kumpaniji Maltin f'mumenti bħal dawn iqumu għall-okkażjoni u jagħtu l-għajnuna u jikkontribwixxu lura lill-lokalitajiet hija xi ħaġa li jien nemmen fiha. Għaliex wara kollox għandek ir-responsabilità ta' dawn il-kumpaniji li jkunu qegħdin jgħinu soċjalment lill-komunità li jaħdmu fiha. Is-sindki ta' Ħażabbuġ u l-Ħamrun il-lokalitajiet tagħhom gawdew minn dan it-tindif esprimew is-sodisfazzjon tagħhom għal din l-inizjattiva. Wara hija bħalissa għandna l-ħaddiema qed jaħdmu, dawn aħna qegħdin nagħmlu manutenzjoni fejn lat ta' xogħol ta' żebba. F'diversi posti ġew Ħażabbuġ. Grazzi għal Mirjam Dalli kif ukoll għal Ozo Group qegħdin naraw ħaddiema li duru madwar il-lokali tagħna fejn qed jagħmlu l-indafa u affarijiet li forsi konna għandna nistennew biex nagħmluhom bħal żebba, tindif, tuħ ta' ħaxix u ħafna affarijiet oħra. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.